Kważi 5,000 persuna tiġat jibbenefikaw mill-iskema tal-10,000 euro lil first time buyers. Dan l-ammont ta' beneficjarji mistenni jitla għal 7,000 din is-sena. Ma' TVM News Matthew Zerafa, l-kap eżekuttiv tal-Awtorità tad-Djar, spjega li fadal biss l-aħħar ftit jiem ta' Mejju biex dawk eligibbli japplikaw u jirċievu l-flus f'Ġunju tal-2026. Dawk li xtraw is-sena l-oħra matul is-sena kollha u għamlu l-kuntratt finali jistgħu japplikaw sal-aħħar ta' dan ix-xahar biex fix-xahar ta' Ġunju jirċievu l-ewwel pagament. Fix-xahar ta' Ġunju wkoll jirċievu l-pagament dawk li xtraw fis-sentej preċedenti. Fakkar ukoll li l-first time buyers jistgħu jibbenefikaw minn għajnuniet oħra li joffri l-Gvern. Waħda minnhom hija t-taxxa tal-boll, ġifieri li inti qed tifranka ovvjament għax inti first time buyer. Tieħu din ukoll u anke kull minħa skema tal-Awtorità tad-Djar u xi għajnuniet oħra bħal pereżempju xtraw fil-UCA, xtraw proprjetà għawdex. Eligibbli għall-iskema l-first time buyers li toffri 1,000 euro kull sena fuq medda ta' 10 snin huma dawk li xtraw l-ewwel proprjetà tagħhom wara l-2022. Biex persuna tapplika l-iskema l-proprjetà mixtrija tkun inxtrat b'self minn bank lokali u tkun qiegħda tintuża mill-applikant esklusivament bħala ir-residenza li fija jgħix. L-applikazzjoni tista' ssir online la darba jsir il-kuntratt u hija miftuħa kemm mal-individwi li xtraw wieħedhom jew koppji li xtraw flimkien.